Il-Peter Ross u l-iktar asfur li passi minn fuq pajjiżna. Dan kien konfermat minn BirdLife Malta waqt konferenza li saret it-tlieta fejn ħareġ li fl-2020 kien hawn total ta' 3381 Peter Ross li passew minn fuq pajjiżna. BirdLife Malta taw rendi konta kif taħdem is-sistema ta' birds ringing f'pajjiżna fejn asfur jinqabad u jitwaħħallu bħal ċurkett ma' siequ biex la darba jerġgħu jeħilsuh u ma jkunu jistgħu jsegwu l-passi tiegħu. Fl-aħħar sena, iktar minn 23,700 ċurkett ġew imwaħħla mal-asafar. Sfortunatament, din is-sistema turi wkoll kull meta xi asfur jinqatel matul il-vjaġġ annwali tiegħu. Fil-fatt, fl-aħħar xhur ġew innotati n-numru ta' asafar fosthom dawk li nataw l-isem ta' Marija u Lidja li ma baqgħux fuq is-sistema tagħhom. Minkejja li dan mhux fiċ-ċert u maħsub li xi individwi sparaw fuq dawn iż-żewġ asafar. Matul l-istess sena, pajjiżna kellu total ta' 20 rapport ta' asafar li waslu f'xi pajjiż barrani waqt li kellhom iċ-ċurkett Malti.